kien hemm nies din f'Malta kollha fejn minħabba l-kondizzjoni tal-istudenti li ġew assenjati magħhom, ħabba l-bżonnijiet tal-istudenti, pereżempju ma jkunx jista' jżomm maskla ma wiċċu. Mela allura għalkemm hemm il-protokoll u għall-biċċa l-bira jaħdem imma kellek settur grupp żgħir ta' nies. Illi dawn kienu f'aktar riskju minn ħaddieħor allura naħseb. Ħanħodlok punt minn hawnhekk għax ifatti din hija xi ħaġa importanti. L-aħħar punt li semmejt illi hemm il-season barra u għadhom soġġorna tal-lum, jiġifieri sakemm qed sakemm ħadd tispiċċa s-sena. Illi l-COVID għadhom għandna għadha realtà. Vera l-każijiet naqsu, jiġifieri, u rajnija li naqsu wara li nagħlqu l-iskejjel u wara li kellna diversi edukaturi li ġew. Imlaq mim l-ewwel doża, issa wasanna anke t-tieni cohort li qed jieħdu t-tieni doża. Imma MLSs illi msikien huma minħabba l-każ illi kellhom, qed nitkellem għalli ħafna LSs għandhom il-one-to-one cases. Illi t-tfal tagħhom li jieħdu ħsieb huma kienu bla maskla. Distanza soċjali ma kienx hemm, għax ovvjament l-LSs jrid jaħdem in close proximity, mhux bħal gradi oħrajn hemm għandik eżempju, l-assistant head jew il-heads of schools. Jiena nisma każijiet fejn ċertu heads of schools imbarrati fl-uffiċċju tagħhom. Kważi kważi bl-sticker fuq barra titħolx. Fim tiġifieri. Imma wkoll anke dawk li qegħdin fi special schools. Resource centers, il-learning centers li forsi kemm ukoll xi issues fihom. Jiġri, dawn l-LSCs tefgħu lilhom infushom. F'riskju ikbar. Meta kellhom ovvjament tfal li potenzjalment se taw kienu morda, u fatti kellna diversi każijiet fi spiċċa kwarantini u ħsa ħanset anke morda. Imma dan kollu marru nesgħu forsi l-protezzjoni tagħhom personali biex jaqdu dmirijiethom, ġiri iva, hemmhekk naqbel miegħek jiena. Smajt ħafna assurditajiet fosthom għax inti bejl aħna bil-Malti ngħidu bejl. Paroli u l-fatti jen baħar jikkombatti. Eżgu. Mela kellek zomm id-distanza, ċetra, mbagħad instructions bħal zomm id-distanza tiegħek waqt li qed tbiddel nebi. Assurdità, ma jistax ikun. Mhux hekk, ma tistax. Jiġifieri ejja hemm barra infaħruhom li ndew in-nies mhux. Jiena se saqsik ukoll semmi l-affarijiet. Inti li għadek fl-iskola, mhux se nirreferi għall-iskola tiegħek, ħankun in ġenerali, forsi tisma' l-ħbib tiegħek. Minn skejjel oħrajn qed ikun hemm ir-riżorsi għall-LSCs biex jagħmlu ġifieri. Mask li qed jingħataw, aprons biex huma meta jagħmlu nappy changing qed jingħataw. Jiena smajt ċertu każijiet fejn kien hemm. Imma hemm każijiet oħrajn fejn ma kienx hemm. Ma nafx smajt inti jew forsi. Jiena minn naħa tiegħi nista' ngħidlek illi fil-bidu tas-sena riżorsi kellna wkoll kull minna fl-imar saqsa r-riżorsi dejjem ingħata. Però dan l-aħħar minn dut għandna wara l-holidays tal-Easter qed nisma li eżempju maskli mhux qed ituna f'ċertu skejjel. Li jiġifieri inkwetanti għax inti orrajt l-alliema u l-istudenti wkoll jiġu bil-maskla. Imma dan jekk jinnaft qattat, jekk student waqatlu mal-art u rifisiru. Jitħamġu mhux hekk. Mhix ħadd jerġa' tilbisa, minn inti tit replacement imma fil-każ tal-maskli speċjalment. Hemm ċertu skejjel li mhux qed ikollu. Ħana biżlek fuq suġġett ieħor li huwa importanti, ġifieri fuq il-ċertifikati li qed jingħataw, ġifieri il-gradi differenti li għandna semminja konna l-ħarba marut li issa hemm erba' gradi supply LSC 1 LSC 2 LSC 3. Dawn il-gradi kollha jagħmlu l-istess xogħol. X'taħseb inti fuqha? Jiġifieri hemm lok ta' specialization, taħseb illi għandna fejn inħarsu lejn xi ħaġa ulterjuri, anki fa' kważi kważi nistagħmlu paragon pesti anki inti nurture LSC. Tara ħalli tista' taħdem dik is-sistema, tista' ma taħdimx. Jiena law nisma naqarrajt, mela hija mmorru lura l-ftehim li kien hemm. Il-ftehim li kien hemm mill-LSC 3. Dak kien step in the right direction fl-opinjoni tiegħek. Għax inti ħadd tieħ degree l-LSC u ħadd tibda jisek tqarbu iktar li t-teacher. Issa t-teacher il-teachers ġodd għandhom żomm masters. Però inti hemm ħafna teachers hemm barra li għandhom degree, jiġifieri ħa nibdew niġu jisu rikonoxxuti. Però
Fil-ftehim settorali, hemm referenza għal ġbir ta' firim, ġifieri daw il-Union l-oħra u d-dipartiment. Ħadu feedback, ġabru l-firim u qalu li bnew dal-ftehim skont il-feedback li kellu. Però min kien ma' min iddiskutew, min iffirma? Għax jien ma naf il-ħadd u nitkellem ma' ħafna nies, ma naf il-ħadd illi ddiskutew miegħu. Ħadd ma kien jafx fih l-agreement. Issa, għal specialization, iva, jiena naħseb li specialization hi idea tajba ħafna, naħseb li tirnexxi. Dan inti meta tagħmel il-kors LSC tal-LSC 3. Iva, għaliex le, ikun hemm xi ħadd li xi ħadd LSC li jkun expertise tiegħu l-autizmu per eżempju, jew l-ADHD. Infatti kien hemm min saqsin anke fuq il-paġna tagħna. Vis-à-vis class assistant. Issa fil-ftehim settorali m'hemm kien hemm niżel l-imbieħ class assistant. U forsi nixtieq nkun spjegajt ġifieri. Dan way back fit 2017 and 18 wara li ġie firmat dal-agreement storiku għax kif sejħulu storiku u vera kien storiku għax daħħalna kważi kważi ġo ħajt. Infamous, mhux famous. Kien hemm inti sena partikolari 2008 skolastikja 2018-2019 fejn l-LSCs fil-kinder kienu ħidu jiġu phased out sewwa minħabba ratios. U l-UP kienet ħarġet inti b'saħħa kbira u kienet qalet isma' le, ma sax ikun li konna l-LSCs barra mill-kinder għax kif ġejja kien ħajkun hemm inti mass transfers ta' l-LSCs mill-kinder li jitilhom tal-primary jew skont fejn għandu bżonn il-dipartiment. U allura ċċettaw isma le, mela ħanejlek x'nagħmlu għalulna. Nagħmlu aħna ratio. Li jekk inti għandek minn wieħed sa 13 għandek inti LSC waħda tobqa' fi klassi. M'għandix bżonn bil-fors ikollha każ. Għax ovvjament kulħadd jaf lill-KGs ibatu għax għandek tfal żgħar hemmhekk u waħda ma' 13 student ma tkampax. Kej biss jikollok toħroġ it-tfal biex jimurru għal-bathroom jew hekk jiġri ġa ma tinsax ħalli klassi waħda. U din baqgħet sejra milli kinder 1 għal kinder 2 issa wasalna anki għal year 1. U ddaħlet dik il-frażi ta' class assistant. Dan il-class assistant pratikament m'hemmx kategorija fis-seħħ u l-qasem choice ġifieri dan inti jibgħadha bil-min irid. Jisa wada b-supply, jisa wada b-LS2, jisa wada b-LS3, LS1, mandux memx kriteri. Taħseb inti illi qatt jiġi żmien fej forsi il-class assistant tkun realtà, ġifiri, tkun realtà fi klassi tagħna across the board sas-sekondarja. U class assistant forsi jkun il-persona speċjalizzata kif inti semmit fil-bidu fil-każ il-modell taljan illi kollok inti xi ħadd li huwa impar ma' teacher kważi kważi. Ekku, din fil-fatt indirizza il-glass ceilings. Sawa li inti meta ħarġet din tal-LS3 kien hemm miktub il-famuża class assistant. X'inhu mbagħad issaqsi dil class assistant x'inhu xogħla? Silenzju. Ma hemm xejn. X'in ħareġ il-kors da tal-LS3 qalu ħajftaħ ħafna bibien lill-LSCs tistgħu timirħu. X'in issaqsi fejn nistgħu nimirħu? Ħadd ma jafx xejn. Silenzju. Mela allura din naħel specialization tista' tindirizza puntu din. Fejn inti jkollok class assistant speċjalizzat jista' jkunu kont smajt ukoll għajdut fuqha ma tagħmel sens ukoll forsi subject based. Li inti jkollok class assistant speċjalizzat fil-Malti, fl-Ingliż pereżempju. Infatti taħdem ħafna nafskejl tal-Knisja illi għandhom is-subject LSEs. Fis-second, jiġri middle school u secondary, mill-form 1 sal-form 5, tinħadem u teżisti. Fatt jiena meta kont sekondarja, kont ukoll specialized f'suġġett partikolari jiena, taħdem ġifieri. Da, jiena għalija toġobni ħanetek. Naħseb illi tajjeb ukoll li nsemmu forsi xi ħaġa aktar kritika kostruttiva issa. Jimmeta niġu għal sectoral agreement ġdid, kunu nistgħu forsi ntaħlu l-idea ta' professional indemnity insurance.
Fejn inti? Ħama f'ek sekonda ma qabex, ħana laċċa l-punt u dimma ofisens ma ninsowix. Insemmit il-glass ceilings. Dinija, dan huwa punt vera importanti ħafna, fl-imma sens u xtaqt forsi niddedika żewġ minuti għalija. Ġifieri inti qed tgħid li l-LSC m'għandux fejn jimraħ u spjegajt sewwa u vera. Għax int bil-Malti ħlief għal head of department fl-inclusion ma tistax tilħaq. Eżatt, meta tikkompara mal-options li għandhom l-għalliema per eżempju, għandhom ħafna aktar l-assist. Ġifieri aħna limitajna, ġifieri iddaħħal kors, iddaħħal id-degree kors. U fl-istess in l-agreement ċaħat. Ġifieri ara kemm ma kienx ukoll ma kellux dik il-foresight fil-qudiem. Illi jew ma qasbis bassru. Li ħajapplikaw tant nies għad-degri, għax jiena nieħu pjaċir nisma' n-nies qed japplikaw u jistudjaw, ikun xi jkun tal-kors jekk hux 10 week, 20 week, nieħu pjaċir għax l-aħħar aħħar jiena rrid li membri tagħna jkomplu jistudjaw. Imma lanqas iridhom jistudjaw għax inti tistudja għal żewġ affarijiet. Għallaqas sa nitkellmek anke forsi għal tlieta, tistudja x'trid titgħallem. Tallem. Tistudja inti biex iżid ukoll inti is-saħħa finanzjarja tiegħek għax inti qed timmeljora li lekin nifsek wara tippretendi li titħallas iżjed, kważi mhux biċċejċa kif qed nitħallsu bħalissa għax din ukoll issa mbagħad inkunu tħanna fija mbagħad forsi iżjed tard. Imma wkoll inti tistudja biex tipprogressa fil-karriera tiegħek. Issa x'inċentiv hemm għall-LSC2 jagħmel id-degree jew l-LSC1 li jagħmel id-diploma. Għax inti bqajt tagħmel issa x-xogħol. Ekku. Hemm inċentiv finanzjarju għalkemm biex ngħidu kollox mhuwiex inċentiv kbir ħafna. Hemm imma sfortunatament ħafna ċertezzi għax kif għadna inti tista' tiġi teacher assistant imma x'involvi u ma nafux. Mela allura jien naħseb li l-SC3 l-ewwel nisħaqhom ħafna tifħir għax daħlu għal xi ħaġa illi aqas ħadd ma jaf l-outcome tagħha x'inhi. U sfortunatament naħseb li jista' jkollok każijiet fejn jisu wieħed huwa sfurzat illi jistudja għas sempliċi raġuni biex ma jitlifx is-seniority per eżempju. Din hija dan huwa fhem ħadd biċċi qed issemmiha. Ġiri u jien smajta u naħseb li vera. Nemmina l-inqas. Hemm min istudja d-degree għax inti rid jimmeljura lilu nnifsu. Imma hemm oħrajn kif ġiet l-affari għax ħabba l-agreement fjak li hemm li ġi sfurzat li jagħmlu dan id-degree għax inkella jaf jispiċċa l-barra. Pereżempju, għandna sħabna u ċin. Għandi sħabi sħabna u ċin li din iseguna. Forsi ma xtawx jagħmluh id-degree għax kienu inti f'ċirkostanzi forsi finanzjament mhux qiegħdin b'saħħithom. Jew forsi kellhom problema ta' għaw id-dar. Ħin mhux hekk u jirrikjedi ħafna ħin ovvjament. Jiġri dan ġew sfurzati li jagħmlu dan id-degree. Fimt mbagħad nalleċċa anke l-punt liħor li bħalissa qiegħed jisqem ħafna mbarra, il-punt fejn inti għandek l-LSC2s li ilhom għal diversi snin bħal-LSC2s. U dan ħanispiċċaw l-unika kategorija illi wieħed jaqbis il-ieħor. U l-awċin għati għati għossu għadik, ġifiri, għaw min, mux għax ma jċi studja, imma mux wertet li jistudja, jek inti għandek fil-bracket tal-ħamsinijat, sakemm u inti għall-essitu, sakemm forsi għanki s-sarraf inti dak il-kumpens, għax għedun jgħidu ħagġa. Meta erbat jimmoħra, bambini rrit, tkun i-graduajt u t-spicċa inti graduajt. Dawk is-snin u xejk? Hemm dawk is-snin, fl-agreement, il-nizlin. Erba snin. Erba snin. Iġifieri, meta jiena niggradua, irrid nistenna erba snin sakemm nilħaq l-SC3 uffiċjalment u nibda nitħallas. In all fairness, issarraf kemm għandek inti esperjenza bħala l-SC2 1 to 4. Ġifieri għalkoll erba snin li inti tkun għamilt bħal l-SITU għandek steppiet wara waħda li qed nitkellmu ħna ċuċata. Mhux hekk kif qed tgħid inti min ilu jaħdem f'dan ix-xogħol sewwa, dan ħajkun ta' deterrent għalih għax inti għandek is-snin dewwa nista' tissib il-ħin għax kif qatt inti forsi m'intix pożizzjoni finanzjarja, forsi għandek il-familja li tittuħu ħsiebha, eċetera. Trid hemm żmien li jrid isir il-kors u mbagħad għandek dak terġa' snin biex tiġi rikonoxxut u inti taf
Tiġi tant viċin il-pensjoni sakemm tiġi rikonoxxu tal-SS3 li tgħid mela fil-verità jiena mhux worth it li nagħmel.